L-Aġenzija Nazzjonali responsabbli mill-maniġġar tal-iskart qalet li r-riċiklaġġ żdied għal 266% ta' dak li kien 10 snin ilu, filwaqt li l-użu tal-Borża Sewda naqas bi kważi terz. Mitlub jispjega dawn ir-riżultati. Il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca stqar li l-partiċipazzjoni attiva tal-pubbliku rendiet dawn ir-riżultati. Mistoqsi minn TVM News jekk jaħsibx li dawn ir-riżultati u mhix fula f'qara u jekk iħossux konfidenti li jissoktaw fi żmien li ġej, is-sur Bilocca dlonk irribatta li ċifri huma ċari. Dan mhix konfidenza, ġifi dan għandna n-numri iswed fuq l-abjad, qegħdin naraw illi il-pajjiż żamm eżempju fejn tidħol il-Borża Sewda żamm virtwalment l-istess rata mill-2010 sal-2022, jiġifieri kellna qisu staġnar fejn il-pajjiż kien jiġġenera ammont esaġerat ta' Borża Sewda u qegħdin naraw li dak naqas b'terz. L-istess ċifri juru sa nofs l-2024 Malta rreġistrat żieda ta' 12% fil-ġbir tal-iskart organiku meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan l-iskart qed jiġi proċessat fil-kumpless EcoHive. U hawnhekk qegħdin neġġeneraw dawl biżżejjed għal madwar 600 familja għal sena sħiħa. Huwa kompla jgħid li s-separazzjoni tal-iskart tippermetti li l-Wasteserv ikollha operat iktar sostenibbli. Semma li fil-passat l-iskart organiku kien jintefa' fil-miżbliet, jiġġenera rwejjaħ jattira l-pesti u jiġġenera għatta impatti ambjentali negattivi. Differenza rrimarka li s-separazzjoni tal-iskart issa qed tippermetti li l-iskart organiku jintuża bħala sors ta' enerġija rinnovabbli. Intant fi stqarrija l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dawn ir-riżultati jissarfu f'aktar ħeġġa sabiex ikompli jiġi implementat il-Pjan Nazzjonali tal-Maniġġar tal-Iskart favur prattiċi sostenibbli.